Tiny Keys Big Sounds huwa l-ewwel kunċert fis-serje Toy Piano Plus li se jkunu qed iseħħu bejn dis-sena u Mejju tas-sena d-dieħla. F'dan il-kunċert se nkun qed indoq mużika miktuba apposta minn 10 kompożituri Maltin u barranin. Il-mużika hija miktuba għal Toy Pianos, mużika elettronika u strumenti żgħar tal-perkussjoni. Il-kunċert se jsir fit-Teatru ta' Spazju Kreattiv il-ġimgħa 3 ta' Mejju fit-8 ta' filgħaxija. Għal aktar informazzjoni segwu l-Instagram jew il-paġna tal-Facebook tiegħi Trisha Dawn Williams Pianist. Dan il-proġett qed iseħħ bil-għajnuna ta' Arts Council Malta.